maftuh min nis qalb sijar u loli immur sabish naqla leishin spiċa u lulit jahdmu fliblit l-ahhar bidwi fut il-ghasel u jien jinżlu fwit il-ghasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ raba żdingat biss riservat għall-isniter u l-klieb tal-kaċċatur żmien il-gamin wara l-moħrit naħdem fiskit l-ahhar bidwi fwit il-ghasel u jien qalbek bux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżlu fwit il-ghasel jiġu n-nar taħat fwit il-ghasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ kien staġun xott kemm batal frott wal jidmiti xi prezz dawn l-aħħar jien kont ftit għajjien wara l-moħrit naħdem fiskit l-ahhar bidwi fwit il-ghasel u jien l-ahhar bidwi fwit il-ghasel u jien Reżetafna lil Dominic diska sabiħa